ċifri parlamentari jitfgħu dawl fuq il-problema tal-mediċini out of stock sa mill-elezzjoni ġenerali il hawn. Fl-2008 kien hemm 59 tip ta' pillola differenti nieqsa mill-ispiżerija tal-Gvern u fl-2009 kien hemm 22. Fl-2010 l-mediċini out of stock telgħu għal 101. Mistoqsi mid-deputat Laburista Silvio Parnis, il-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar qal li sa Ġunju ta' din is-sena kien hemm 26 tip ta' pillola differenti out of stock. Joe Cassar qal li l-Gvern ma jafx kemm ilhom neqsin imma kkonferma li l-biċċa kbira minnhom huma meħtieġa għal pazjenti li jbatu mill-mard tal-qalb u mill-pressjoni. Skont il-Ministru tas-Saħħa fost ir-raġunijiet għaliex dawn il-mediċini qegħdin out of stock, hemm il-fatt li s-supplier ma wassalx il-mediċina fil-perjodu mitlub. Joe Cassar qal li raġuni oħra kienet li l-kuntrattur identifikat kien ikkontestat minn kuntrattur ieħor u għaldaqstant kien hemm proċedura ta' appell. Qal li jista' jkun hemm ukoll nuqqas ta' manifattura ta' pillola partikolari fis-suq internazzjonali. Fi-stqarrija l-kelliema ewlenija Laburista għas-saħħa Mary-Louise Colejro Preca fissret is-sitwazzjoni bħala inkwetanti għaliex nies li ma jifilħux iħallsu qegħdin jibqgħu mingħajr il-kura medika. Din hija xhieda tal-ineffiċjenza tal-Gvern għad detriment tal-pazjenti li qegħdin ibatu minn mard kroniku u mill-kolesterol, temmet tgħid Mary-Louise Colejro Preca.